Id-Dipartiment tal-Fiżjoloġija u l-Biokimika u d-Dipartiment tal-Anatomija fih dan il-Fakultà tal-Mediċina bħalissa dejjem bi studju dwar trattament ġdid għall-Lukimja. Dan tabar waqt żjara mill-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonniċi fil-laboratorji tal-Fakultà tal-Mediċina fl-Università ta' Malta. Fil-fatt waqt din iż-żjara ġie spjegat kif Agent Novobio, proġett iffinanzjat mill-programm tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, qed jirriċerka l-użu ta' diversi aġenti bioattivi estratti minn pjanti endemiċi Maltin għal trattamenti potenzjalment ġodda kontra l-lukimja. Dwar dan il-proġett li qed isir ukoll flimkien ma' Għajn Rasul Co Limited, tkellimna mal-koordinatriċi Dr Marion Zammit Mangion li spjegat il-proċess ta' purifikazzjoni minn pjanti endemiċi biex jikkumbattu u jfejqu ċelloli morda. Bħalissa għandna jisu 4 minn daw is-sustanzi li nexxinna nippurifikaw u qed naraw li meta nżiduhom ma' daw iċ-ċelloli tal-Biokimika ġol-laboratorju, naraw li jisfurzaw, jiġġielu daw iċ-ċelloli jirritornaw għan-normal. They become healthy once again. Spjegat ukoll il-kuntrast ma' trattament bħal dak tal-kimoterapija fejn joqtol mhux biss iċ-ċelluli l-ħżiena iżda anki t-tajbin. Saqsejna wkoll lil Dr Zammit Mangion x'tip ta' pjanti endemiċi qegħdin jintużaw. Nużaw range, però l-iktar li kellna riżultati sbieħ kienu minn żjud ta' pjanti Maltin, indiġeni bħal ż-Żebbuġa. Il-Ministru Owen Bonniċi faħħar ix-xogħol imprezzabbli tat-tim Malti li qed jistudja prodott li jista' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Nemnu b'mod konvinċenti ħafna li meta iżżewweġ it-talent flimkien ma' l-qasam privat u il-finanzjament minn fondi għar-Riċerka jistgħu joħolqu prodotti u soluzzjonijiet li jagħmlu differenza mhux biss ekonomika ma anke fil-kwalità tal-ħajja tan-nies li eventwalment jikkonsmaw dak il-prodott.